Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fit-tielet kwart tas-sena l-ekonomija Maltija kibret b'aktar minn 7%, l-ogħla rata ta' tkabbir qatt irreġistrata f'dan iż-żmien. Iċ-ċifri juru li l-ġid nazzjonali ta' pajjiżna kiber b'7.2%. Dan meta fit-tbassir ekonomiku tagħha għal pajjiżna, il-Kummissjoni Ewropea bassret li se jilħaq il-5.6% u jkun l-ogħla fiż-żona euro. Żewġ fatturi wara dat tkabbir ekonomiku kienu żieda fil-konsum privat u l-andament pożittiv tal-kumpaniji. Fil-fatt fl-ewwel 9 xhur tas-sena, il-pagi kienu 205 miljun euro jew 6.5% ogħla milli kienu fl-istess żmien ta' sena qabel. Dan wassal sabiex il-konsum privat żdied b'4.5%. It-tieni fattur wara it-tkabbir ekonomiku qawwi kien l-andament pożittiv tal-azzjendi. Ċifri uffiċjali juru li l-qlieħ tan-negozji ogħla bi 349 miljun euro jew 10% meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2016. L-istatistika turi wkoll li dat tkabbir ekonomiku seħħ waqt li l-ispiża tal-Gvern komplit tiġi kkontrollata. Fil-fatt, il-konsum kien 16% tal-ġid nazzjonali meta mqabbel mal-20% fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. L-istatistika turi wkoll li s-settur finanzjarju, li skont l-oppożizzjoni kien qed jippakkja biex jitlaq minn pajjiżna, kabbar l-operat b'14 miljun euro, jew 3.1% fl-ewwel 9 xhur tal-2017. Is-settur tal-gaming kiber b'87 miljun euro, jew b'10% fl-istess żmien. Setturi oħra tal-ekonomija wkoll raw żidiet tajba fl-operat tagħhom fosthom dawk tal-manifattura li fl-ewwel 9 xhur tas-sena żdied b'47 miljun euro jew 8%. L-oqsma tax-xiri u tal-lukandi u r-ristoranti kellhom żieda ta' 90 miljun euro jew 7% filwaqt li l-oqsma tas-servizzi professjonali u amministrattivi kellhom żieda ta' 190 miljun euro jew 23%. B'reazzjoni għal dan ir-riżultat, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-miri qegħdin jintlaħqu u qed jinqabżu. Sostna li l-importanti li mhux niċċelebraw dak li ksibna, iżda li nkomplu naħdmu biex niksbu iktar. L-ewwel nett li dan huwa gvern li jieħu d-deċiżjonijiet, gvern li dejjem ikun pożittiv li jara kif inċentiva lil kulħadd lin-negozji lil ħaddiema biex nibqgħu mexxin il quddiem. U fuq kollox huwa l-fatt li għandna investituri fil-pajjiż, investituri Maltin u investituri barranin, illi minkejja kampanji li jista' jkun hemm minkejja li jkun hemm nies li jippruvaw jaqtawlhom qalbhom minkejja li jkun hemm min jgħidilhom li l-investituri jippakjaw u jitilqu, l-investituri qegħdin jippakjaw u jiġu lejn pajjiżna u dawn l-investituri Maltin u barranin qed jemmnu f'pajjiżna qed jkomplu jinvestu, joħolqu x-xogħol, xogħol aħjar u dawn huma r-riżultati li fejn aħna xogħolna huwa li mhux biss jinħoloq il-ġid imma nkomplu naraw li l-ġid jitqassam bl-aħjar mod possibbli.